Nilqawkom lura fuq is-sufan tal-appartament tagħna fejn issa wasal il-ħin biex nilaqgħakom mal-ewwel mistieden li għandna fl-appartament tagħna. Dan huwa Mattejus Grasso fejn ma' Mattejus ħankunu qegħdin nitkellmu fuq l-isports u x-xjenza u ħanaraw kif dawn it-tnejn huma relatati ma' xulxin. Mattejus, kif inti? Tajjeb ħafna l-ewwel nett. Grazzi lilek u lit-tim tal-istedina tagħkom. Ningrazzjak tal-ilqajt l-istedina. Grazzi lilek. Nafu li tkun anka sezzjoni anka informattiva anka għat-telespettaturi tagħna. L-isports u x-xjenza, Mattejus, x'inhi għaliex huma daqshekk relatati? Prosit, mela, bażikament kull ma nagħmlu anka fejn jidħol l-eżerċizzju, fejn jidħol l-isport, dejjem irid ikun hemm bażi xjentifika, dejjem irid ikun hemm provi, kif nsejħulhom aħna, ta' dak kollu li qed nagħmlu. Mela pereżempju jiena inutli nippretendi li nagħmel xi tip ta' eżerċizzju biex nirranġa x'imkien jena jgħidu pereżempju li jiena qed neżerċita jdejja. Ma nistax nippretendi li nkun qed insaħħaħ saqajja għal mod tal-kelma, sa dan huwa eżempju vera bażiku. Però insibu ħafna idejat. Ngħidulhom aħna ta' triq li pereżempju qed ngħidu isma' oqgħod attent illi ma teżerċitax l-istess parti minn ġismek iktar minn darba inkella dak il-muskolu partikolari tkun qed tagħmillu ħażin. Insibu wkoll pereżempju teoriji ta' triq kif insejħulhom li pereżempju ċertu ikel wara ċertu ħin ħajġi storjat bħala body fat. U dak li jkun le mhux se nieħu ħaġin wara 16 imur li bħala body fat. Ix-xjenza għalfejn qed hemmhekk. Ix-xjenza qed hemmhekk biex turina biċ-ċar jekk dawn it-teoriji fost affarijiet oħrajn humiex vera jew le. Mela jsiru diversi studji anzi f'diversi pajjiżi differenti fejn huma jaraw jgħidu isma' ħajkollna grupp żgħir ta' nies u nippruvaw din it-teorija tant famuża illi pereżempju jekk nitrenja aktar minn darba l-erja ta' madwar sidri daħal nagħmillu ħażin. Issa di pereżempju jiena smajtak mill-darba wkoll, jekk pereżempju inti għandek taqbad partijiet fil-ġisem u titrenjhom darba fil-ġimgħa. Ekku. Hija veru? Assolutament le, fil-fatt provi u studji ġodda juru l-kontrarju illi aħna jekk dik il-parti ta' ġisimna neżerċitaw aktar minn darba inkunu qegħdin insaħħuha. Qed fakkarni f'każ partikolari u famuż ħafna speċjalment ta' Malta jgħiduli vera jekk nitrenja żaqqieta spiss noħroġ lebs pereżempju jew inkella innaqqas ix-xaħam li għandi madwara. Il-verità hija le, illi aħna ma nistgħux nagħmlu dak li jgħidulu bl-Ingliż spot reduction. Mela jien ma nistax nippretendi li neżerċita żaqqi u dak ix-xaħam ta' madwar żaqqi jitlaq. Ix-xaħam bħal kull ħaġa oħra ikun irid jinħaraq u jintuża kemm b'dita tajba u kemm bi training effettiv. Xi waħda minnhom jekk tħalli l-oħra barra normalment f'ħafna mill-każijiet ma tkunx biżżejjed. Dawn ħafna għajdut, dawn l-affarijiet insibuhom anke ħafna fil-revisti, fuq l-internet, però fil-verità kemm ikun fihom bażi dawn l-affarijiet? Ikunu affarijiet li huma approvati wara kollox? Ekku, mela kemm għandna vera nemmnuhom. Prosit. Mela jiddependi ħafna da ma nistgħux nagħmlu ġeneralizzazzjoni, ġieli taqbad ktieb li tajt ara kemm ma tgħid il-verità, kemm għandu raġun, eċetera, eċetera. Ġieli mbagħad nibdew nisimgħu daw il-ħafna fad diets jgħidulhom li tkun xi ħaġa craze ta' ftit żmien qabel ma mbagħad tiġi minsija kompletament. Aħna l-importanti jkun dan li dejjem nitkellmu mal-professjonisti li jaħdmu fis-settur tagħhom. Mela qabel ma nemmnu xi ħaġa li smajna pereżempju għand tal-grocer, ikun importanti li niċċekkjaw sew kemm huma vera dawn l-affarijiet. Sfortunatament ukoll minħabba li l-passat kien kif kien hemm ukoll tagħlim anke li joħroġ minn ċertu professjonisti illi llum ġie pruvat li huwa bil-kontrarju. Pereżempju, fl-era ta' żmien design kienu jaħsbu li dak li jkun inqas ma jieħu fats fid-dieta tiegħu iktar ħajkun qed jagħmel ġid. Illum sibna kemm il-fats huma importanti wkoll bħalma huma importanti ħafna wkoll il-proteini u kontroll ta' karboidrati. Kollox moderat. Kollox moderazzjoni. Dik hija l-iktar regola bażika fis-sens illi aħna fejn jidħol it-training kif spjegajna, titrenja parti minn ġismek għal darba biss mhuwiex biżżejjed, titrenja kuljum huwa estrem ieħor. Importanti dejjem li nsibu bilanċ u nitkellmu mal-professjonisti li jaħdmu f'dan il-qasam. Ħasaqsik xi ħaġa li baqgħet tewdan f'moħħi di, semmejt aktar kmieni. Pereżempju l-aġin wara l-ħin tas-sitta. Vera? Mela, dik hija waħda assolutament le. Fil-fatt studji ġodda
u ma rridx hawnhekk nallarma lin-nies ta' ġifieri għax ma rridx. Serraħt li moħħex, verità jiena sa' sitta nkun għadli ma kilx, nikol wara s-sitta. Fil-fatt studji reċenti juru pjuttost il-kontrarju, illi meta l-karboidrati jittieħdu fil-maġġoranza iktar lejn filgħaxija, l-effett tagħhom fil-ġisem, kif se nkun kart nitkellmu fi programmi oħrajn, ikun aħjar mill kieku jittieħdu iktar lejn filgħodu. Kif dejjem ngħidu jisiru studji ġodda f'pajjiżi differenti, fuq nies differenti u dejjem niskopru xi ħaġa ġdida. Fakkartni f'xi ħaġa żgħira inti tid-darba issa, il-kwistjoni tal-famuż bajt. Aw min jaħseb illi pereżempju jekk jiena nieħu ammont ta' bajt, ngħid pereżempju jien naf iktar minn 3 fil-ġimgħa ħanimrat b'xi marda medika. Ħanimrat b'xi kondizzjoni. Studji reċenti wkoll sabu illi l-isfar tal-bajt mhuwiex biss sustanzjuż għall-bniedem imma anke ħajjin anke biex itaffi ċertu problemi illi forsi qatt ma konna naħsbu fuqhom. U dan huwa wieħed ukoll li pereżempju tieħu l-bajt kuljum imma. Prosit, mela ikun jiddependi ħafna mill-każ tal-individwu. Għax kun hemm min pereżempju min jieħu anke l-eżerċizzju iktar b'mod professjonali jieħdu l-bajt bħala proteina għalihom. Issa, l-isfar tal-bajt, l-abjad tal-bajt. Mela, kif fost l-istudji li saru bażikament anke fil-qasam ta' nutrizzjoni sabu li l-isfar tal-bajt jgħin ħafna biex il-proċess, l-ingredjenti, l-affarijiet li huma magħmulin bih, l-abjad tal-bajt jiġi assorbit b'mod aħjar. Sabu wkoll illi meta aħna neħħu l-isfar mill-bajda nkunu qed nitilfu ċertu vitamini, allura nkunu qed nitilfu normalment nofs il-valur li dik kien hawn idea żbaljata fuqha. Mela kien hawn idea żbaljata minħabba raġuni illi kien hemm isu l-perċezzjoni li ċertu ammont jekk jinqabes attent għax ħajġrilek hekk, dimet li l-persuna ma jkollix raġuni valida bħal xi kundizzjoni medika għalfejn għandha tikkontrolla kwalunkwe ekel u kwalunkwe eżerċizzju, mela allura aħna nistgħu nżommu kollox b'moderazzjoni. Again, mhux qed ngħidu għax tista' m'hemm l-ebda studju ċari illi xi 25 bajda kuljum huwa rakkomandat. Tajjeb, u laqqas qed ngħidu illi xejn l-estremi l-oħrajn, però b'moderazzjoni s'ista studji juru illi kollox sew. Ekku. Riċerka li tkun saret fil-passat li anka minn tobba stess. Kemm ikunu validi li jkunu saru fil-passat? Kemm huma validi għallum? Din hija xi ħaġa li qiegħda tinbidel ta' kuljum? Mela, forsi mhux ta' kuljum, però iva. Aħna nħobbu nqablu anke mat-teknoloġija li dak li kienu jaħsbu sa ftit żmien ilu fil-verità llum qabli għadu ma jgħodx. Fis-sens, semmejtlek l-eżempju li suppost hawn min għandu teorija jħaddem parti waħda minn ġismu il-bqija ma jagħmel xejn għal dik il-ġimgħa li tkun ġejja. Sabu li inti aħjar tirrepeti l-istess eżerċizzji forsi b'mod differenti però tkun qed tolqot l-istess partijiet bħala muskoli ngħidu għal mod tal-kelma 3 darbiet fil-ġimgħa. Kien hemm ukoll l-impressjoni kif semmejtlek tal-fetts illi aħna jekk jista' jkun il-fetts kważi neliminawhom għax il-fetts jikkawżaw il-body fat u problemi oħrajn. Però fil-verità iva, iktar ma jgħaddi żmien, iktar niskopru illi joħorġu studji ġodda illi ċertu teoriji antiki bażikament biżmien jibdew jinqataw. Hemm ħafna fuq xiex nitkellmu fuq da suġġett, jiġifieri nistgħu niftħu ikollna bżonn mhux. U l-eżerċizzju ta' kuljum, kemm hu importanti? Mela, jiena ma nafx l-esperjenza tan-nies kif inhi bażikament, però nitkellem f'ismi l-eżerċizzju anke wara ġurnata xogħol jew qabel ġurnata xogħol ħajjippreparani u nħossni ħafna iktar mistrieħ. Mhux qed ngħidu li inti għandek bżonn ta' bil-fors tagħmel l-eżerċizzju kuljum, però ftit kuljum iva ħajjejnek bla dubju ta' xejn. Jekk inti speċjalment ikollok ambizzjonijiet illi tixxejpja ftit il-ġisem tiegħek, forsi tneħħi xi ftit żaq, itella xi ftit muskulatura. Mhux idea ħażina għal ħadd. Tajjeb, fil-fatt ironikament meta aħna nżidu l-muskulatura, awtomatikament ħankunu qed nikkontribwixxu biex innaqsu mill-livell ta' xi ħadd f'ġisimna wkoll. Again, nitkellmu fuqha fil-futur. Però iva, jekk il-persuna jkollha ċans tagħmel eżerċizzju kuljum, m'hemm xejn ħażin, anzi huwa rakkomandat l-eżerċizzju ta' kuljum. Ekku, meta jsir l-aħħar mistoqsija, meta jsir l-eżerċizzju fil-għodu, fl-għaxija, kif l-aħjar? Mela, dik ukoll. Idealment, l-eżerċizzju. Prosit, mela, hemm teoriji differenti, ġifieri jiddependi l-persuna tkun x'atleta, jiddependi l-persuna jiex bniedma pereżempju li taħdem ġo uffiċċju. Ejja nġibu eżempju ta' telespettaturi tagħna li forsi ma jeħdux l-eżerċizzju daqshekk mod professjonali. Jagħmlu l-eżerċizzju hekk ftit ta' kuljum kemm iħossuhom aħjar, iħossuhom iktar healthy biex ngħidlek.
eċċezzjonali. L-iktar ħin rekomandat huwa l-iktar ħin komdu għal dak li jkun. Mela jekk jiena komdu nqum kmieni filgħodu u nagħmel l-eżerċizzju filgħodu qabel ma jibda l-ġen tax-xogħol, nagħmel hekk. Jekk jiena komdu nara isma' tfal raqdu, issa fl-aħħar ħansib nofsi għalija, mela ħanamela dak il-ħin. L-importanti aħna dejjem nirrekomandaw dan, illi ħallu tal-inqas madwar sija bejn l-ikel u l-eżerċizzju tagħhom, ħalli dak li jkun mhux ikun tqil, jew ikun forsi jħoss ċertu skumdita fl-istonku, illi forsi jisturdih, eċetera, eċetera. Imma jekk aħna ngħidu għandna nofsija, any time of the day, dik in-nofsija l-importanti mhux biss li nużawha tajjeb u li nagħmlu l-eżerċizzju, imma skont x'tip ta' eżerċizzju. Ekku, Matteo staf li sar il-ħin, però għandi l-aħħar mistoqsija li rrid insaqsijilek. Ħafna jaħsbu wkoll li meta inti tagħmel l-eżerċizzju filgħodu, hemm iktar chances li l-metabolizmu tiegħek ikun qed jaġġel ħafna, allura dak li tkun qed tiekol matul il-ġurnata ħajinħaraq iktar ta' malajr. Taħseb sejrin żbaljati, idea tajba ħażina? Mela, mhux idea ħażina u mhux idea tajba. Fil-fatt hemm naqra provi mit-tnejn. Kien sar studju li sab li iva ċertu nies li għamlu l-eżerċizzju filgħodu, speċjalment dawk li jkunu iktar atleti tajjeb, sabu li jgwadanjaw mill-fatt li għamlu l-eżerċizzju l-ewwel ħaġa filgħodu. Però fl-istess ħin għal telespettaturi tagħna li fil-maġġoranza jieħdu l-eżerċizzju bħala b'mod każwali ħafna, m'hemmx għalfej illi bil-fors jeżerċitaw l-ewwel ħaġa filgħodu. Anzi, normalment ikun rakkomandat illi għal raġuni ta' sigurtà biex dak li jkun mhux forsi qiegħed fuq stonku vojt u storda l-aħħar esqat, eċetera, eċetera, tal-inqas ikun ittieħed daqsxejn ilma jew inkella xi nutrijenti forma ta' likwidu ħalli s-sistema tagħna tkun ġiet mogħtija ftit minerali u vitamini. Matteus, jiena nirringrazzjak ferm ta' din is-sessjoni ferm interessanti, ma Matteus ħankunu qegħdin nintaqgħu issa kmejn għal xejn jkun nhar ta' tlieta, ġifieri llum kienet eċċezzjoni għamminni għall-ġimgħa, però anke minn nhar it-tlieta Matteus ħibda jkun magħna kull ġimgħa u ħajbda anke jinformana naqra iktar x'inhu għaddej anke fid-dinja tal-isports, tan-nutrizzjoni. Insomma, Matteus, inħalli f'idejk hemm ħafna suġġetti fuq xiex nistgħu niddiskutu. Tajjeb, aħna minn hawnhekk ħammorru għal wafqa qasira, kif niġu lura ħammur lura fil-kċina ħanarra lejha fiex nisejra l-andament tat-tisjir.